Il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek li jinsab laqat tal-ekofim fi Brussel matul l-jum xasem fi video mal ma tal l tal-Armalta. Din il-konferenza saret bi preparament tal li se jisiru għada f mal ma l li reprezenta il ħaddima Kimbis bis l-lum li Tonio Fenech reagisġa l akkużi serji li għamel il-Presidenta l, l associazjoni tal-Piloti Domnika Tsoppardi nar il-ħat li għadda l lum ċaħat li parti 52 miljon euro -add l -l l -l li l-gvern għadda l-Air Malta, għal-ristrutturar tal-kumpanija marru biex jitħallas d-dejn mal-BOV, ma tana kollu zvela l-Air Malta għanda dejn mal-BOV li għadu matħallas. Dan id-dejn sar fuq self li l-bank għamel l-Air Malta, għabel ma l-gvern għadda 52 miljon euro u kien intis biex jisalva l-linja nazjonali tal ajru mil-kollas.